Is-Sur Mast Aurelio Belli se jibqa' mfakkar mhux biss għall-kontribut mużikali tiegħu iżda l-impatt pożittiv li ħalla fuq min kellu x-xorti li jiltaqa' miegħu. Bosta ddeskrivewh bħala bniedem mhux biss li jisma' u jinkoraġġixxi lil ta' madwaru iżda fuq kollox raġel umli u li kien jaf iħobb. Kwalitajiet li ħarġu fid-der fil-messaġġi li ħonqu l-midja soċjali fl-aħħar jiem b'tifkira u bi gratitudni lejn il-memorja tiegħu. Is-sibt filgħodu fil-Bażilika ta' Sant'Elena f'Birkirkara ingħatat l-aħħar tislima lis-Sur Mast u kap tal-Operat tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta Aurelio Belli li mitilħat 12 ta' April fl-età ta' 49 sena wara battalja ta' 5 snin mal-kanċer. Fi knisja pakkjata bin-nies Father Charles Gauci rifletta fuq il-valur tal-ħajja u l-fidi fil-waqt li fakkar kif anke f'mumenti ta' dbatija il-bniedem jista' jsib id-dawl u t-tama. Father Charles Gauci fakkar kif il-karriera ta' Aurelio Belli fil-mużika bdiet minn età żgħira ħafna. Fl-età ta' 11 sena u matul is-snin bil-ħila tiegħu bena reputazzjoni soda bħala mużiċist sakemm laħaq kap tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. U insista li Belli se jibqa' magħruf għal professjonalità, id-dixxiplina u l-attenzjoni għad-dettall li kellu. Iżda wkoll l-imħabba li kellu għall-familja tiegħu u r-rispett li kien igawdi minn sħabu u kollegi. F'messaġġ emozzjonanti lil familja ġiet espressa gratitudni lejn martu Glorjana għal kura u d-dedikazzjoni tagħha lejn żewġa, filwaqt li bintu Aleksandra ġiet infakra bil-kliem li darba kantat lil missiera I am with you, simbolu tar-rabta li tibqa' lil mill-mewt. Inti darba kantajtlu song fuq television tiftakar x'jisimha? I am with you kien jisimha. I am with you. Inti ma' missierek miegħek u fuq kollox u fuq kulħadd Ġesu magħkom. Iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja tiegħu bdiet b'korteo li telaq minn quddiem is-soċjetà Banda Duke of Connaught fejn Belli serva bħala Sur Mast, b'dedikazzjoni li ma bħala għal dawn l-aħħar 9 snin u mexa lejn il-Bażilika ta' Sant'Elena. Il-proċessjoni kienet akkumpanjata mill-banda tal-istess soċjetà li daqqet bosta marċi funebri li kiteb Belli stess tul it-triq. Wara l-quddiża preżenti katavre fejn fost l-oħrajn kien hemm preżenti il-President ta' Malta Miriam Spideri De Bono, il-Prim Ministru ta' Malta Robert Abela u l-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch. It-tebut ittieħed lejn iċ-ċimiterju ta' Santa Maria Dolorata f'Raħal Ġdid fejn saret l-aħħar tislima f'ċerimonja aktar intima. Aspett li laqat lil ħafna kien il-ġest ta' solidarjetà li sar waqt il-funeral fejn inġabru fondi għal Community Chest Fund, organizzazzjoni li kienet ta' sostenn għal Belli matul il-marda tiegħu. Desiree Grek, Net News.